Il-Partit Nazzjonalista sibqa' jwettaq ħidma favur il-ġurnaliżmu, ġurnaliżmu investigattiv u liberu li jirrapporta l-fatt u jkun veritier. Dan qalu l-MP u kandidata l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Francis Dimek waqt konferenzi tal-aħbarijiet li saret l-erba'. Il-proċess ta' informazzjoni ma jkunx mobbi b'dak li ma jkunx veru, b'dak li forsi jixteret anki biskopijiet xi kultant anki ta' mibeda, jiena tkellimt anki direttament fuq hekk anki mal-diriġenti ta' Facebook għaliex irid ikun hemm metodi kif inħarsu l-ċittadini fuq dan kollu. Minnaħa tagħha l-kandidata l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Roslyn Borġnajt qalet li fuq bażi Ewropea u anke dik Maltija s'issir ħidma biex in-nies ikunu infurmati tas-sew fuq l-importanza li l-ġurnalisti jkollhom l-aċċess ħieles biex jirrappurtaw l-istorja. Importanti li l-ġurnalisti jkollhom l-aċċess li hemm bżonn għax hekk nkun qed naħdmu mill-ġurnalisti fl-istess ħin qed naħbu min-nies u huwa importanti li n-nies ma naħbulhom xejn imma n-nies ikunu informati fuq dak li hu veru u fuq dak li għandhom bżonn ikunu jafu biex huma wkoll jistgħu jaqraw, jagħmlu d-deċiżjonijiet tagħhom u jifhmu dak li qed jiġri f'pajjiżna. Dione Borġ, kandidata l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew, għalli wieħed mill-pilastri ewlenin tas-soċjetà u għalli jkollna midja ħilsa, soċjetà bla midja ħilsa ikollha libertà medda b'nuqqas ta' informazzjoni. Bħala Partit Nazzjonalista aħna nemnu fid-dritt ta' kull ġurnalist li jkollu l-informazzjoni neċessarja sabiex ikun jagħmel kull investigazzjoni illi hu jħoss neċessarja. Tul din il-konferenza tal-aħbarijiet kien hemm preżenti wkoll il-kandidata l-elezzjoni tal-Kunsill tal-Belt Valletta Erika Gawċi u kif ukoll Mikael Mikallef, kandidat għall-elezzjoni lokali tal-Mosta.